Fl-aħħar jiem il-Ministru tat-Trasport Chris Bonin tħabbar li se jitlu fis-seħħ numru ta' miżuri bis-suppost jitnaqqas it-traffiku f'pajjiżna. Iżda din il-preżentazzjoni li saret pompa kbira ma niżlet tajjeb xejn man-nies hekk kif kien hemm kritika enormi speċjalment fuq il-mezzi soċjali. Ħafna saħħu li dawn il-miżuri huma se jsolvu xejn għaliex il-Gvern ma provax isolvi l-problema mill-qiegħ net tagħha. Fil-fatt bosta fakru kif il-ħafna problemi li qed jaffettwaw lil pajjiżna bdew minn bdew ġejjin eluf ta' barranin jgħixu Malta mingħajr ebda kontroll ta' xejn. Dan apparti il-fatt li jekk se tinħass xi ftit differenza malli l-miżuri jitlu fis-seħħ, din id-differenza xorta se tisfuma fix-xejn minħabba l-isplużjoni ta' ħaddiema li nġibu minn barra. Taħt Facebook post li tella l-Ministru Bonin kienu ħafna dawk li semmew ukoll kif il-miżura dwar il-karozzi klassiċi irredikola għaliex se jkunu qed imissu id-delizzju ta' ħafna. Minflok it-tibdil fis-snin ta' kemm karozza jkollha, id-dilettanti appellaw biex jiżdiedu l-ispezzjonijiet ħalli ma jkunx hemm abbuż. Rigward it-teħid tal-liċenzja għal 5 snin, ħafna fakru kif dan ifisser li tul dan iż-żmien kollu wieħed ma jkunx jista' jsuq la f'pajjiżna u sinqas f'pajjiżi barra minn xtutna. Meta wieħed jażel li jieħu lura l-liċenzja jkun irid jerġa' jgħaddi mill-proċedura kollha li jakkwista l-liċenzja minn ġdid daqs li kieku għandu 18-il sena. Meta Net News kien staqsa lill-Ministru dwar il-miri li għandu l-Gvern f'dan is-suppost pjan, it-tweġibiet tiegħu wrew biċ-ċar kif dawn il-miżuri saru bla ebda pjanar u ħadd ma jaf fejn jixtiequ jieħdu lil pajjiżna fix-xhur u snin li ġejjin. Dan apparti li l-metro li kienet imwiegħda b'tant pompa mill-Ministru tat-Trasport ta' dak iż-żmien Ian Borg snin wara għadha fuq l-iskaffa bla ebda ħiel meta x-xogħol għalija se jkun qed jibda jekk wara kollox għattux se jibda.